però mill-esperjenza tiegħek fi Ruma għas-sinu dru tal-isfijiet din id-darba żarbun differenti u biss tirrappreżentaw il-Knisja Lokali imma fil-karda fl-uffiċċju li taw il-Knisja Tiegħu il-Papa Franġisku, Eċċellenza Monsinjur Mario Grech, illum Prosegretarju Ġenerali tas-Sinu Dru tal-Isfijiet, grazzi illi ħataqsam mala dawn ir-riflessjoni tiegħek dwar din l-esperjenza sabiħa għal dan il-mument tal-Knisja flimkien li riflettiet dwar ir-Reġjun tal-Amazonja. Nitkellmu dwar sinodu u sinodu, sinodalità, il-Papa Franġisku esprima ruħu propju ftit wara li jara dan is-sinodu. Il-pass li jmissa l-Knisja, anki forsi f'sinodu ieħor, ikun li tirrifletti dwar it-tema tas-sinodalità. Xi tfisser din kelma li forsi għalina tista' tkun sabiħa imma rridu ntuha sens. Anke jekk fil-Knisja Lokali fl-mod qarib kellna esperjenza ta' sinodu. Jiġri kemm is-sinodu f'Għawdex kif ukoll is-sinodu li kien hemm fl-Arċidiocesi ta' Malta. Jiġri mhux diskors ġdejt għal kollox, imma meta naturalment dak li huwa djoċesi qed nitkellmu minn sinodu djoċesan. Imma fil-każ ta' l-esperjenza li għadha kif internet, qegħdin nitkellmu dwar is-sinodu tal-isfijiet illi kien il-Papa Pawlu VI li ftit iktar minn 50 sena ilu eżattament wara il-Kunċilju ta' ħajja mill-ġdejt lil dejn ir-realtà. Ngħid ħajja mill-ġdejt għaliex m'hijx ħlieqa tal-Kunċilju tal-Papa Pawlu VI, imma hemm diġà esperjenzi tagħha fil-bidu ta' żminijiet tal-Knisja. X'inhu s-sinodu? Is-sinodu huwa strument biex il-Knisja li hija realtà ħajja tisma' jekk tgħidli kelma li kienet qisha l-antifona fis-sinodu li għadu kif intemm kienet proprju din il-kelma, il-Knisja li tisma'. L-isfijiet ġew hemmhekk wara li semgħu ukoll il-karba. Tajjeb, il-karba tal-poplu tagħhom. Allura mhux biss knisja li tisma' lill-poplu, imma knisja li tisma' wkoll x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu lill-Knisja llum. Infatti, il-Papa jħobb jgħidilna illi s-sinodu mhux xi forma ta' parlament, ġifieri fejn għandek il-maġġoranza li tgħeleb lill-minoranza. Imma huwa ambjent fejn flimkien nagħmlu mixja, għax hekk ukoll tfisser il-kelma sinodu, nimxu flimkien. Mixja fit-triq illi qed jindikala l-Ispirtu lill-Knisja tal-lum. Allura is-sinodu jekk nuża kelma oħra huwa esperjenza ta' discerniment, jiġifieri nistħarġu fi-spirtu ta' riflessjoni u ta' talb xiri talla, xini rrida talla għal knisja illum. Kien hemm inqal imma hemm bżonn li jitlaqa sinodu biex il-knisja titkellem fuq xi tema jew fuq oħra, għaliex dan il-bżonn li l-Papa jkollu miġbur imlu sfid mid-dinja kollha biex jitkellmu fuq suġġett partikulari. Propju għaliex l-ogħla organu tal-Knisja huwa l-Kunċilju. Ġieli meta il-Papa jsejjaħ lill-isfijiet tad-dinja kollha. Forsi llum diffiċli anke fiżikament illi tlaqqa l-isfijiet tad-dinja kollha. Allura fis-sinodu għandek rappreżentanza minn konferenzi episkopali tad-dinja kollha illi jinġabru ma' Pietru u taħt Pietru u flimkien fuq tema li jindikalna il-Papa, aħna nippruvaw naraw napprofundiċċju daqsxejn it-triq għal l-evangelizzazzjoni llum. Inti diġà kellek esperjenzi ta' sinodi oħra, inti rappreżentajt anki il-Konferenza Episkopali Maltija aktar minn darba f'sinodi f'Ruma, però kif tara dan is-sinodu tal-Amazonja
differenti minn dawk is-sinodi. Naf il-pożizzjoni tiegħek ukoll hija differenti, imma barra minn hekk bħala suġġett, jiġri għalfejn inħass dan il-bżonn kbir li jintażel dan ir-reġjun bħala suġġett bħala tema ta' sinodu speċjali. L-ewwel nett id-differenza f'dan is-sinodu huwa li smajna lill-Knisja tat-trofijiet. Dik li l-Papa jħobb isejħilha l-Knisja tal-Periferija. Aħna mdorrijin illi ħafna affarijiet joħorġu miċ-ċentru, tajjeb, imma il-Papa illi ġej u nnifsu mill-Knisja tat-trofijiet qed jgħinna lilna li qegħdin fiċ-ċentru biex ngħid hekk. Nitgħallmu wkoll mill-esperjenza li qed tagħmel il-Knisja fl-artijiet imbeda. Ġifieri din hija waħda mill-ispeċjalitajiet ta' dan is-sinodu dwar l-Amazzonja. Ġifieri jiena iltqajt ma' is-sfijiet illi qatt ma ħadu sehem f'sinodu u jgħidulek qatt ma aħna ħanerġgħu niġu għall-sinodu. Għax jaraw li. Remote il-post minn fejn? Remote u mhux l-kemm kif ikunu konferenzi kbar, pereżempju bħal-Miguel Konferenza Episkopali tal-Brażil illi jintażlu dawn l-isfijiet. Jiġri minn konferenzi episkopali kbira bħal mija pereżempju tal-Brażil ikun hemm iktar minn iskop wieħed u xejn. Ikun hemm dik hija tinħadem proporzjonalment, jiġri aħna li aħna konferenzi episkopali ta' tlieta, jiġri għandna xorti illi jmur wieħed, imma jidilli kull 50 ikun hemm wieħed. Tajjeb, jien niftakarni nitkellem ma' l-isqof ta' Lussemburgu snin ilu meta kien hemm is-sinodu tal-familja u għalli jien ma nafx kif intom il-Maltejn li intom popolazzjoni ħafna iżgħar mill-Lussemburgu tieħdu sehem fis-sinodu mentri jien għax m'għandux konferenzi episkopali jiena qatt ma nieħu sehem f'sinodu, però imbagħad kien għas-sinodu ta' taż-żgħażagħ u għal dan is-sinodu wkoll jiġifieri għax il-Papa stiednu personalment. Fis-sajf li għadda fuq l-aħbarijiet smajna kemm il-darba dwar ir-reġjun tal-Amazonja, l-Foresta tal-Amazonja li hija wieħed mill-pulmuni importanti tad-dinja u anki jiġifieri ġejna ġibuna konxi ħafna kemm id-dinja kollha b'xi mod hija affettwata minn problema bħal dik. Fuq l-istess livell, f'dak li qed jiġri fl-Amazonja, għalfejn għandu jinteressa li l-insara f'Malta, f'Għawdex, jew fil-Ġabbun, fl-Awstralja? Naħseb ir-risposta qed tgħid ukoll, jiġri jekk qegħdin nitkellmu minn realtà illi jsejħula proprju l-pulmon tad-dinja, jiena għandu jidwi f'widnejja x'qal waqt is-sinodu espert like, ma nafx u x'nisrani, imma huwa espert fil-materja minn xi qaqda fil-Nazzjonijiet Uniti u jgħidilna isma' qegħdin tittrattaw materja serja ħafna. Għaliex jekk tkompli ssir il-ħsara lill-Amazzonja, lil din il-foresta, id-dinja kollha ser tiġi affettwata. Għaliex il-klima sajjeb ħadd itħarbad. Ġifieri anki aħna li aħna daqshekk il-bogħod minn din ir-realtà indirettament għandha tinteressana. Apart il-fatt illi fis-sinodu tkellimna ħafna dwar dik li tissejjaħ l-ekoloġija integrali. Firri, id-diskors dwar l-ekoloġija ma jinteressax biss in-nies ta' l-Amazzonja, imma jinteressa wkoll lilna li qegħdin ngħixu hawnhekk, jiġri lill-Knisja kollha kemmhejn. Dan diskors li ilu sejja għax il-Papa Franġisku diġà fl-enċikli bħala Laudato Si' xejn kien poġġa din it-tema tal-ekoloġija integrali. Infatti, jemm min jgħid illi dan is-sinodu kien ir-replika għal Laudato Si'. Jiġri jiġri l-Laudato Si' huwa hija enċiklika tal-Papa dwar l-ambjent, tajjeb, forsi lanqas qrajnija biżejjed, imma dan is-sinodu issa għadda biex ngħidlek mit-teorija għall-prattika, għaliex stajna immessu bidejna dik li Papa jsejħilha il-karba tal-art, pereżempju, il-karba tal-popli indiġeni, li hija qed issir ħafna vjolenza kontra tagħhom.
l-art, metet net l-art jew anke l-ilma, per eżempju, anke l-arja, jieb bil-sfruttament li jem. U il-popli anke billi id-drittijiet tagħhom qed jiġu imkasbra. Fidi din hija konsern ħafna għall-Knisja. U l-Knisja permezz ta' dan is-sinodu ridet tibgħat messaġġ mhux biss lin-nies tagħha imma anke lis-soċjetà in ġenera. Ħalli niġu iktar konxjej ta' dan il-periklu, ta' dan ir-riskju u naraw x'nistgħu nagħmlu. Kemm l-aspett soċjali imma wkoll aħna bħala evangelizzazzjoni. Għalhekk it-tema hija ekoloġija integrali, ġi ekoloġija li għandha ċ-ċentru il-bniedem u l-bniedem li huwa evangelizzat. Aħna nemmnu li l-Vanġelu meta jasal għand il-bniedem kapaċi jgħinu jibni relazzjoni imġedda mal-kreat ta' madwaru. Aħna segwejna xi ftit anki il-mezzi tax-xandir u rajna filmati, rajna ritratti anki ta' indiġeni bil-kostumi tradizzjonali tagħhom li kienu preżenti. Imma din kienet biss biex ngħidu dak il-faċċata minn barra ta' laqgħa li ippruvat ukoll tinkludi lin-nies tal-post jew letteralment intom is-sfijiet kien qed ikollkom laqgħat jew kontu qegħdin tisimgħu l-esperjenzi propri tal-fqir qed jokrob. Barra l-isfijiet fis-sinodu ikun hemm ukoll xi saċerdoti u xi reliġjużi, imma ikun hemm ukoll il-lajċej. Tajjeb, ma jkollhomx id-dritt tal-vot, il-vot huwa riservat għall-isfijiet. Imma dawk li huma mistiedna bħala jgħidulhom udituri jew inkella esperti, ikollhom id-dritt illi jintervjenu, illi jagħmlu l-kummenti tagħhom. Issa l-isfijiet diġà waslu dak li semgħu fid-djoċisi tagħhom. Ġifieri għax ikun hemm proċess diġà li beda minn qabel is-sinodu. Għax ikun hemm il-kwestjunarju. Ġifieri s-Segretarju Ġenerali dak li jiena bħalissa qiegħed ngħinu fid-diskors introduttiv fqal illi madwar 80,000 ruħ ħadu sehem f'dan is-sinodu. Fl-awla konna 187, tajjeb. Imma fil-dawk li wieġbu għal-kwestjonarju jew batu l-osservazzjonijiet tagħhom mhux numru żgħir. Diġà nifsu proċess kbir ta' smin. Proċess kbir, għalhekk. Is-sinodu li jisma' xedd. Għalhekk, u tisma' għax inti d-domanda dik kienet anke ta' minnu mġarrab, anke tal-poplu tal-la. Anzi, jiena ngħidlek, mhux biss tal-insara, imma anke ta' dawk li huma barra mill-Knisja, l-ewwel net kien hemm ukoll bħala mistiedna dawk li jdum l-aħwa separati, ġifieri evanġeliċi, pentekostali, u kien hemm ukoll musulmani. Ġifieri fis-sinodu ikun hemm dawn il-vuċijiet. Litteralment sinfonija ta' aħna differenti. Għall-ewwel ikun hemm kokofonija, ġifieri biex nuża kelmissa għax tisma' għandek ġimgħatejja għax tisma' vuċijiet minn kull imkien. U ħafna drabi jkun hemm anke ċerta repetizzjonijiet. U anke l-lingwi differenti, partikolari immaġinaw bl-Ispanjol, mhux hekk. Ħanejlek, meta jkun sinodu ġenerali jkun hemm lingwi iktar differenti. Imma f'dan is-sinodu jien kelli nagħmel sforz doppju għax kollox kien bl-Ispanjol u bil-Portugejż. Ma lingwi tal-reġuni tal-post. Disa' pajjiżi li jagħmlu parti minn dan ir-reġjun ta' l-Amazzonja u qegħdin nitkellmu fuq 2 miljuni u nofs ta' nies hemm. Fisrilna ftit kif tiżvolġi din il-laqgħa kbira magħmula minn ħafna laqgħat. Jiġifieri aħna rajna l-ftuħ formali mill-Papa Franġisku fil-Bażilika ta' San Pietru, segwejna anki lilhom. Permezz anki tal-mezzi tal-Midja tal-Vatikan, segwejna xi uħud mill-Assemblej Sinodali. Imma kif ipproċedi s-sinodu tul il-ġimgħat li dam għaddej? Ara, l-ewwel ġimgħa pratikament l-ewwel qed niltaqgħu mid-disa sas-sija mill-erba' u nofs sas-seba'. U fl-ewwel ġimgħa ikun hemm l-interventi
individuali, tajjeb, sew tal-isfijiet u anketa dawk li semmejtlek bħala udituri. Kull intervent idhom 4 minuti, viru kollok l-arloġġ u xin jiskadu l-4 minuti jitfilek il-mikrofon. Ħaġa ġdida li daħħal il-Papa Franġisku fis-sinodu li għadda hi li wara kull 4 interventi ikun hemm 4 minuti ta' silenzju. U dan jiddistingwi dak li jitlek qabel li aħna maħniex assembleja parlamentari fejn isejr id-dibattitu imma kollox isejr fattitudni ta' talb. Kważi kważi laboratorju ta' talb, ta' discerniment. Fidi dak l-4 minuti ta' skiet li xi darba ta' Roma anke twal ħafna, imma qegħdin hemm biex wieħed jirrifletti, jomot ta' xejn u jitlob. Kważi importanti daqs id-diskors nifsu. Daqs l-interventi fihom infushom. Pratikament dik hija l-ewwel ġimgħa tajjeb. Imbagħad it-tieni ġimgħa ikun hemm dawk li jsejħulhom workshops. Il-kelma teknika hi ċirkoli minuri tajjeb. Fejn hemmhekk ukoll jinqasmu bejn il-lingwi, skont il-lingwi ikunu gruppi ta' 30-25. Dawn jaqbdu suġġetti partikolari li jkunu qed jiġu proposti jew diskussi? Dawn jaqbdu il-diskors li jkun intqal fl-Assemblea Ġenerali, tajjeb fil-Kongregazzjoni Ġenerali tissejjaħ. Jieħdu s-suġġetti li l-iktar ikunu semmew u jerġgħu jiġu elaborati fi ċrieki. U il-working group jieħu l-noti u jagħmel il-proposti. U dawk jerġgħu jippreżentahom lis-segreterija. Is-segreterija taħdem l-ewwel dokument ta' b'dawn il-proposti li jitgħu minn isfel. Dak id-dokument jiġi approvat minn dik li tissejjaħ il-Kummissjoni għal drafting tal-dokument maħdum minn dak li jissejjaħ ir-relatur ġenerali u s-segretarji speċjali li jkunu jgħinuh. Dak id-dokument jerġa' jasal għand kulħadd, terġa' titlaqqa l-Assembleja Ġenerali u jibda jiġi diskuss dak id-dokument flimkien. Matul il-sinodu, aħna mbagħad smajna wkoll bl-aħbar li l-Papa poġġi fuq il-Kummissjoni illi ħadd ħsieb l-abbozz u l-istażura biex ngħidu hekk tad-dokument finali. Jiġifieri f'dan il-każ inti kont anke qed taħdem flimkien ma' oħrajn sabiex jista' jiġi ppreżentat id-dokument. Ħanna jgħidlek u indunajt għax kif qed int fil-bidu għaltru tkun fuq din in-naħa u għaltru tkun fuq in-naħa l-oħra waqt is-sinodu. Kemm huwa impenn qiebes biex jinħadem dan id-dokument fi żmien limitat. Għax jekk ftit fi danna jien naf li pereżempju ma jorqodux, jiġifieri ikun hemm min ma jorqodx jgħaddi lejl, naturalment blajnuna ta' diversi, ħalli dan id-dokument jitlesta u jiġi preżentat fil-ħin lill-membri tas-sinodu. Iva, imbagħad again jerġa' jkun hemm iċ-ċirkoli minuri jerġgħu jiddiskutu punti jew paragrafi li jkun is-soltu kienu jissejħu propozizzjonis minn dan il-dokument u jerġgħu jibatu il-rakkomandazzjonijiet tagħhom. Jarġa' s-Segretarju Ġenerali u l-Kummissjoni għar-redazzjoni tad-dokument taħdem dokument ġdejt, dak id-dokument ġdejt jiġi ppreżentat lill-Assembleja għal votazzjoni. Li saret ix-xek is-sibt. U dik saret is-sibt fil-għaxija. Fejn id-dokument, arħanejlek, l-ewwel dokument kien twil ħafna. It-tieni wieħed wara li kun għadda minn dak l-arbiel sar iqsar u iktar ċar. Tajjeb. Jiġifieri jiswa li kun hemm dak l-eżerċizzju. Imbagħad ġie ivvutat paragrafu paragrafu. Id-dokument kull paragrafu jkollu il-numru u kull numru jiġej ivvotat. Fil-assembleja kulħadd għandu apparat biex jivvota naqbel jew ma naqbilx. Mod sigriet. Mod sigriet. Qabel nibdew il-laqgħa jgħoddu jieħdu l-attendenza biex ikunu jistgħu jistabbilixxu x'inhi
iż-żewġ terzi ta' dawk preżenti, għax biex tgħaddi propożizzjoni tgħaddi, irid ikollha iż-żewġ terzi tal-assembleja sinodali. Għall-grazzja tal-dan il-dokument kollu għadda b'din il-votazzjoni. Wara dal-proċess kollu għandi nifhem li id-dokument li huwa xorta konsultattiv fux hekk irid jgħaddi għand il-Papa. U kif imbagħad il-Papa juri jew ma jurix il-qbil ma' dak li jkun ġie proposta. Jew il-fatt li jkun sar votazzjoni b'maġġoranza ta' żewġ terzi huwa biżejjed biex il-Papa jieħu dawk il-proposti kollha u jagħmilhom tiegħu. Il-Papa jkun preżenti għas-seduti kollha. Ġifieri fil-workshops ma jkunx preżenti u l-erbat billi kollu l-udjenza tal-erba lanqas jiġej. Imma l-bqija jkun dejjem magħna. U kien preżentu wkoll fil-kummissjoni għal redazzjoni tad-dokument finali. Ftit jintervjeni. U meta jintervjeni jagħti kelma biex jerġa' jpoġġina fit-triq on track hekku. Id-dokument minn natura tiegħu mhux għal konsum ġenerali, jista' l-Papa jgħid dan ma nippubblikahx. Għaliex l-isfijiet id-dokument jgħadduh lill-Papa. Biex kif qed int imbagħad il-Papa jiddeċiedi x'ħaj jagħmel b'dawk il-proposti, b'dawk is-suġġerimenti. La darba il-vuċi tas-sinodu tkun daqshekk ċara u qawwija, il-Papa jkollu iktar forza ħalli imbagħad jagħmel id-deċiżjonijiet li huwa jħoss fil-Ministeru li għandu Petrin jiggwida lilna bħala Knisja. Fil-fatt smajna l-Papa jgħid li tmiem din is-sena jixtieq almenu li jagħtina eżortazzjoni apostolika fid-dawl ta' dak li ġie diskuss fis-sinodu. Kien hemm min ikkritika dan is-sinodu bħala sinodu li fih Kristu ma kienx fiċ-ċentru. Kif twieġeb għal din il-kritika? Jiena ngħid minn kien ġewwa għaliex rridu ngħidu li hemm fenomenu mhux ġdejt anke fil-Konċilju. Ġifieri fi żmien il-Konċilju kien hemm inqal saru żewġ konċilji, ġifieri wieħed ġewwa ġo San Pietru u l-ieħor barra. Issa meta llum kien hemm dan l-iżvilupp kollu fil-dinja medjatika, iktar allura is-sinodu ta' barra sar voċifer u għandu iktar vuċi. Allura kien hemm dawn iż-żewġ sinodi. Dak li aħna konna miġburin flimkien fi-spirtu ta' komunjoni, tajjeb jiġri ta' għaqda u fraternità bejniedna u mal-Papa u s-sinodu li kien għaddej fit-toroq dak li qed issemmi int. Min kien barra ma jistax jifhem l-esperjenza li aħna għexna, li hija esperjenza kristjanament qawwija, għaliex altru illi Kristu kien jissemma, Kristu kien ir-raġuni tal-eżistenza tagħna, u jekk saret xi proposta, saret għaliex imnibħejn mill-Vanġelu, imnibħejn mid-dawl li għadina Kristu. Jiġri dik kienet daqsxejn azzardata minn qal li Kristu tħalla barra. Naturalment rajna fuq il-medja diversi kritiċi, anki nies tal-Knisja stess hux hekk li kritikaw il-Papa li forsi ma kienx hemm bżonn sinodu din il-kwalità jew li forsi ċerti proposti li kienu ħaj joħorġu mis-sinodu u kif rajna issa mid-dokument kienu xi naqra azzardati. Ħafna naturalment waqfu mal-proposta ngħidu aħna li jissemmi kważi kullimkien tal-ordinazzjoni ta' saċerdoti ta' irġiel miż-żewġa għas-saċerdozu minħabba bżonnijiet fl-Amazonja. Issemma wkoll ir-rwol importanti tan-nisa fil-Knisja. Kiekollok forsi timmarkalna
qed li telba punti tgħid tara s-sinodu minnu ħarġu l-aktar mod fundamentali dawn il-punti għar-Reġjun tal-Amażonja imma forsi anki għall-Knisja kollha. Ara, it-tema tal-Konċilju kienet jiġifieri l-Amażonja u biex il-Knisja issejb toroq ġodda ta' evangelizzazzjoni tajjeb. U d-dokument finali jekk titlobni kelma li hija il-filo konduttore ta' dokument hija l-kelma konverżjoni. Tajjeb, konverżjoni ekoloġika, konverżjoni kulturali, għax aħna ma semmejniex il-fenomenu ta' dik li tissejjaħ inkulturizzazzjoni. Hemmhekk għandna dinja tal-indiġeni illi għandhom l-ispiritualità tagħhom, illi għandhom l-esperjenza tal-Knisja tagħhom, aħna nnaħsbu, jew kodna nnaħsbu, illi rridu nesportawlhom dak li huwa spiritwali, nesportawlhom aħna lil Kristu, imma Kristu huwa preżenti wkoll f'dawn ir-realtajiet, ġifin naturalment għandu bżonn l-evangelizzazzjoni mela le, imma mhux li ikun hemm dik li il-Papa jsejħilha l-kolonizzazzjoni, tajjeb, illi għandna dawn in-nies daqs min ħakimhom għal skopijiet materjali kien hemm min ħakimhom għal skopijiet reliġjużi. L-inkulturizzazzjoni huwa diskors interessanti li sar fis-sinodu. Imma jiswa għall-Knisja fil-Punent, mhux biss għall-Knisja fil-Reġjun Amażoniku jew fil-kontinent Latin-Amerikan. Imbagħad hemm il-konverżjoni għall-evangelizzazzjoni u hemmhekk jissemmew ir-rwol tal-lajkat, pereżempju, tema importanti li semmir li ġiet isa evolvit fis-sindu hija l-importanza tal-lajċej, l-importanza tal-familja, pereżempju, l-importanza tal-mara, dik li semmejt li jien, dwar il-mara. Punti jekk li huma sbieħ ħafna u li, pereżempju, li l-mara tiġi rikonoxxuta anke bħala dik li taqsam, jibi tieħu sehem, mis-seta ta' tmexxija tal-komunità. Mod prattiku dan kif jista' jiġi żviluppat? Għandek komunitajiet, speċjalment fejn hemm l-indiġeni, fejn il-kap mhux ir-raġel imma hija l-mara. Fejn dak li tmexxi l-komunità nisranija hija l-mara. Anke jekk mhix saċerdot. Anke mhix saċerdot. Allura għandha tiġi rikonoxxuta. Jiġri mhux tkun qisha xi ħaġa aċċessorja, fimni kejf, imbagħad bħala fil-pratika pratika issemmew il-ministeri istitwiti. Jiġri alright, l-elettorat kulħadd jaqra llum ħafna jaqraw il-kelma tal-la, imma din tingħata il-ministeru propju għalhekk bħalm huwa il-ministeru tal-akkolità li sal-lum kif kien stabbilixxa Pawlu VI daw kienu riservati għall-irġiel. Jien niftakarni. Dan huwa żvilupp, evolviment fuq kif konna nifhmu s-sistema ministeru. Jiena niftakarni, jiġri f'dan l-14-il sena darba ridt nintroduċi il-ministeri għall-lajċej. U nixtieq li kieku l-Knisja tibqa' tapprofondixxi din ir-realtà. Jiġri imma naf li kelli imblok. Għax ma stajċ naħti l-letturat u l-akkulitat l-nisa, għallu kien ħajkun triq miftuħa biss għall-irġiel. Meta fil-prattika diġa għanna minn jieti wetta ibsa faktu dan il-ministeru? Ħanajlek, jek immurru fil-kamp tal-katekezi, per eżempju, iktar għanna katekisti nisa mill-irġiel. Veru li il-katekista diġa għandu l-ministeru tiegħu, imma jekk iridu ntuhom daqsxejn ta' valur iktar, jenna nara il-ministeri istitwiti li fil-komunità ikollhom dan ir-rwol u dan il-ministeru speċifiku. Imbagħad issemmet ukoll tad-diakonessej. Jiġifieri li il-mara tingħata il-ministeru tad-diakonat. Issa f'din il-ħaġa snin ilu il-Papa kien waqqaf kummissjoni ta' teoloġi. U s-sinodu qal aħna nirreferu din ix-xewqa
li din il-kummissjoni li l-Papa waqqat. U l-Papa qal li dik il-kummissjoni ħajjerġa' isaħħaha biex tkompli s-sejr. L-istudju ħalli jaraw hux possibbli li d-djakonat jiġu kull moti lill-mara. Is-sinodu issa spiċċa normalment għalmelu il-laqgħa tas-sinodu f'Ruma u l-isfijiet reġgħu lura fid-djoċesijiet tagħhom. Intu wkoll ġejt għalmelu għal ftit lura fid-djoċesi tiegħek fejn tinsab ukoll taqdi l-missjoni tiegħek bħala amministratur apostoliku għalmelu sakemm ikollna is-qof djoċesan ġdid. Imma l-ħidma tiegħek issa minn hawn il quddiem żgur li kien proċess li fih inti kont xi daqra student jew għalief qed titgħallem. Imma kif tkompli l-ħidma ta' prosegretarju, segretarju ġenerali tas-sinodu tal-isfijiet la darba s-sinodu proprju jkun intemm? Ir-rwol tas-segretarju ġenerali. Pratikament. Ir-rwol tas-segretarju ġenerali fisser issa jsejr dak li jseħlu il-dopo sinodu. Ġifieri il-post-sinodu kif dak li ġie skopert fis-sinodu issa jiġej implementat. Naturalment wara li l-Papa jagħtina l-eżortazzjoni. U l-intmim is-sinodu infatti ġiet eletta kummissjoni oħra magħmula min-nisfijiet naturalment mill-Amazzonja biex proprju jgħinu ħalli ikun hemm din l-implementazzjoni sew fid-djoċesijiet partikolari kif ukoll u hawnhekk tidħol is-segreterija tas-sinodu fid-dikasteri jiġri fil-kongregazzjonijiet li hemm ġewwa Ruma biex kulħadd jieħu l-parti tiegħu. Imbagħad jibda x-xogħol għas-sinodu li ġej. Jiġri is-sinodu tal-isfijiet huwa ċċelebrat kull tliet snin. U issa tibda tiġi stabilita it-tema u l-Papa kif qed int fil-bidu diġà tagħna l-indikazzjoni li trid tkun is-sinodalità. Ma ninsew li dal-Papa għandu ħafna l-qalb dik li tissejjaħ it-teoloġija tal-poplu. Tajjeb, fejn il-Mammudija għandha importanza fundamentali. Il-forza tal-Mammudija kull nisrani għandu jagħti sehem għat-tiġdejt tal-Knisja. Din hija s-sinodalità. Naturalment immexjin mill-isfijiet taħt u ma' Pietru. Iva, allura mbagħad tiġi stabilita t-tema, jinħadem dak li jsejħ il-working document, il-linjamenta, ħalli mbagħad jerġa' jitqassam biex issejr il-preparazzjoni remota, ħalli minn isfel jitla' għal fuq u naslu biex ikun hemm ċelebrazzjoni tas-sinodu ġenerali li jmiss. Il-knisja lokali f'dan kollu fejn tidħol? Fis-sens li aħna segwejna naturalment forsi b'aktar interess mis-soltu minħabba anki r-rwol li inti issa qiegħed taqdi fil-biċċa kollha tas-sinodu, kemm dan u kemm is-sinodi li ġejjin. Ma kif tista' forsi anke l-knisja lokali tara titgħallem minn dan il-proċess tas-sinodalità biex anke tgħixu fuq livell ta' knisja lokali? L-ewwel nett naħseb li aħna rridu nirċievu b'qalb miftuħa il-konklużjoni tas-sinodu. Jien għandi f'moħħi l-eżortazzjoni Kristu ħaj, mhux hekk, li l-Papa tagħna wara is-sinodu dwar iż-żgħażagħ sena ilu. Jien nistaqsi ma' kemm qrajnija, kemm ħaddanna dan id-dokument biex anke lilna jispirana fazzjoni pastorali ma' realtà daqshekk importanti. Għax inkella nipproduċu dokumenti u jibqgħu fuq l-iskaffa enerġija moħlija u naħseb inkunu nagħmlu dnub gravi kontra l-Ispirtu Santu. Iva, imbagħad hemm li nippreparaw għas-sinodu li ġej inkwantu li nieħdu sehem dawk il-kwestjunarji li jitqasmu. Tiftakar sew fis-sinodu dwar il-familja. Kien hawn kwestjunarji li tqasmu fil-parroċċi u fil-familji. U fil-familji u kemm fis-sinodu taż-żgħażagħ kien hemm kwestjunarju ieħor. Imma alright, forse llum jiena wkoll b'dak biż-żarbun il-ġdejt
narrawhom b'mod differenti. Imma naħseb huma importanti li dawn l-istrumenti jiġew użati kemm jista' jkun mifruxin fil-bażi tal-komunitajiet anke parrokkjali tagħna. Biex anke minn qiegħed f'komunità żgħira bħal mija l-komunità ta' Kerċem biex ngħid il-parroċċa tiegħi, tgħid isma' jiena wassalt il-vuċi tiegħi anke lil Pietro fis-sinodu li jkun qed jiġi ċelebrat. Imbagħad hemm ukoll is-sinodalità fid-djoċisi, jiġifieri li l-poplu tagħna miġbur fil-Knisja partikolari ukoll irid jidħol f'dawn l-ingranaġġi, f'din l-attitudni, f'dan l-atteġġament, u jiena ngħid li mhux biss is-sinodu djoċisan, imma jien niftakar nagħmel il-kors l-isteminaristi dwar is-sinodu tad-djoċisi. Qatt ma kont noħlom li ħa nkun issa f'dan il-Ministeru ġdejn. Imma niftakart ngħidilhom isma' dak li qed nitkellmu l-linji li hemm fis-sinodu japplikaw għall-kunsill parrokkjali, għall-kumitat li jkunna fil-parroċċi. Dawk ukoll huma esperjenzi bil-mod tagħhom ta' dan l-ispirtu sinodali. Dejjem l-isfijiet il-voti għadduh lill-Papa u l-Papa jagħmel li jrejt. Ħankun blant biex niftiehem. Imma naħseb ma jistax jagħmel li jrejt jekk ikun sama biex jgħidu il-korp li jirrappreżenta l-episkopat tad-dinja dan hu element ieħor sabiħ fis-sinodu tal-isfijiet. Kif qedlek ma jistax jiġbor f'konċilju u fiż-żmien daqshekk rejt l-isfijiet imma jisma' rappreżentanza. Hekk ukoll lajs of fid-djoċisi u lanqas kappellan fil-parroċċa ma jista' jgħid isma' il-parejr tal-kunsill tal-kumitat huwa parejr konsultattiv. Allora jien nagħmel li rejt. Niftakar ngħidulhom dawn l-seminaristi tagħna. Sa kien se li tisma' tassew, meta tisma' mbagħad trid anke taġixxi fuq dak li tisma'. Naħseb dak li sar anke fis-sinodu tal-Amażonja b'mod anke prattiku għax kif qed naraw anke ċerti proposti biex ma ngħidx kollha li joħorġu mid-dokument imissu fil-laħam il-ħaj il-ħajja ta' kuljum tal-li sara f'dan il-ġur. Għalkemm kien iffukat fuq ir-reġjun tal-Amażonja aħna wkoll qed ngħixu l-esperjenza ta' knisja. Dettalji differenti imma fis-sostanza hija l-istess. Eċċellenza, nirringrazzjawk ta' dawn ir-riflessjonijiet profondi li qsamt magħna fuq is-sinodu tal-isfijiet, l-esperjenza tiegħek issa ħafna iktar diretta qrib il-Vigarju ta' Kristu, imma wkoll qrib ta' tant isfijiet oħra minn madwar id-dinja. Jalla aħna wkoll bħala knisja nkomplu nitgħallmu minn dan il-proċess ta' sinodalità biex inħallu wkoll l-Ispirtu jkellimna xogħol u xejn bil-modi tiegħu u jkollna qalbi kapaċi anke tisma' tiddixxerni biex jittieħu deċiżjonijiet tajbin. Żgur li waħda minn dawn deċiżjonijiet fil-futur qarib hija l-għażla ta' suċċessur tiegħek bħala rajt tad-Djoċesi ta' Għawdex. Nirringrazzjawk u nawgurawlek din il-ħidma prezzjuża li qed twettaq għall-Knisja. Kilba minn irid dar waqt ukoll bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet.